L-skate park għandu ħafna karatteristiċi, skateboards, roti, graffiti u sa ftit jimilu fl-skate park tal-Imsida kont issib ukoll seba siġar li kienu jagħtu ftit kenn mill-qilla tax-xemx. Iżda t-tlieta li għadda, iż-żona tneżżet mill-ftit ħdura li kien hemm billi dawn is-siġar taqaxtu minn posthom minn ħaddiema ta' Infrastructure Malta. L-awtorità tal-gvern tinħeban wara l-iskuża li dawn is-siġar tneħħew għax ikkawżaw ħsarat fil-pajpijiet tal-ilma. Madankollu, il-perit li kien għamel pjanta tal-skate park Ivan Kolejro għal is-sistema kienet saret għal tal-appostar lura fl-2008 b'Infrastructure Malta kull ma ridet ħsibu li tagħmel manutenzjoni regolari. Iżda jidher li fl-aħħar snin ma saret l-ebda tip ta' manutenzjoni, b'riżultat li dawn is-siġar tħallew jagħmlu ħsara li setet tiġi evitata faċilment. Il-perit saħaq li l-manutenzjoni fil-pajpijiet kienet importanti ferm li ssir ta' kull sena biex ikun assigurat li xejn ma jiżgombra it-toqob li saru għal tal-apposta ħalli s-sistema taħdem kif suppost. Jidher li t-tindif tal-pajpijiet kien jikkonsisti biss billi jgħaddi l-ilma mill-pajpijiet biex il-ħmieġ li jkun weħel fihom joħroġ.